L-awtoritajiet tas-saħħa qed ikunu kostretti jieħdu deċiżjonijiet maġla biex itaffu mill-problema ta' nuqqas ta' sodod fl-isptar Mater Dei. Bl-aħħar deċiżjoni tlaqat il-fojer li kien jintuża mill-qraba tal-pazjenti rikoverati fi swali EAW1 u EAW2 u li jista' ġie mibdul f'dik li sejħet discharge zone. Il-pazjenti li jkunu rilaxxati mill-isptar minflok se jibdew jistennew li l-qraba tagħhom jiġu għalihom ħdejn is-sodda se jittieħdu minn porter f'din id-discharge zone. Professjonisti mediċi qalu lil One News li l-awtoritajiet mhux qed jaraw il-problemi li jista' jinqalalhom il-pazjenti qabel ma jmorru d-dar, inkluż li jtihom ħass ħażin jew li jkollhom nuqqas ta' trasport. Din mhijiex l-unika proċedura li qed tittieħed bil-għan li jiżdiedu s-sodod vojta. Fis-sala EAW2 il-kurutur qed jintuża bħala holding bay fejn qed jinżammu l-pazjenti mill-emerġenza li ma jkollhomx sodda. Il-pazjenti mhux biss m'għandhomx fejn jinħasslu, imma lanqas fejn jaqdu n-neċessitajiet tagħhom ta' kuljum, kif jixdu dawn ir-ritratti li batilna telespettatur. F'żoni oħrajn kmamar li suppost jilqgħu fihom pazjent wieħed qed jilqgħu tnejn. Din is-sitwazzjoni tista' twassal għal keos fl-eventwalità li tinqala' emerġenza lil pazjent li jkun fuq in-naħa ta' ġewwa. Ritratti oħrajn juru pazjenta li kienet ilha fuq stretcher skomda għal 12 siegħa sħaħ wara li spiċċala l-ossiġenu.